Ekku nilgħami Ice Gun Witch li qed tarfuha lil Antea li issa l-stage nem tagħha u Antea Alicia li insaqsija dalwaqt ukoll fuq kif inti kollu sew anti kisdina fil-fatt qed tarfuha rebħet il-Malta Talent Award li kellna sena l-oħra fuq siftek u mhux hekk biss. Mhux kont il-Latvja u dik hekk ġiet Antea Alicia, jogħġobni ħafna Antea Alicia. Għaliex? Kont dal-Latvja u kelli bżonn stage name. U second name ti għaj jena Alicia. Allora, Antea Alicia, AA. U s-saġejt AA, Antea Alicia. Fil-spettaklu kol, ħafna jżaw dal-stage, bissa ħat għal-tinis mill-Latvija, tawk ukoll tawk il-mamudija ta' t-tinisem u kol. Eżatt. Però xġara fil-Latvija? Ġejt l-ewwel post, fil-kategorija tal-kbar. Rebħet u koll ġewwa l-Latvija f'dal festival u koll internazzjonali. Iviva. U innexxilek ta' kwista l-ewwel post u koll. Iva. Żgur li ħan nisimgħu ħafna affarijiet dwarek. Żgur li anka l-qoddim ukoll noħorġu anka dik is-single fuq sibtek minn hawn u ftit ħanajtek żmien ieħor sa tant naf li qed taħdem ħafna fil-mużika. Qed naħdem bħalissa fuq il-video ta' Purple Rain li kantajt fil-Latvija. U suppost da xar għandi uħraċ. Ekku, għahna zgur għan għamlu xerti għaw fil-pagġa tibtek fuq Facebook. Thank you. Għalet, grazzi ħafna l-Antea Alicia li kienet maħna u grawla ħafna f-Paris biħ. Nawgura l-ek il-minit il-tajab li l-ek. Li l-ek u koll. U l-familja kolla tijak. Għalik tuħu posto għalli ġdaw għan nisimaw kanzunetta u koll tal-minit. Baby, please come home. Muxek il-kanzunetta tajib, taġobni dik. Fejni xe n-negazzi għalikom li kontu maħna. Grazzi l-sponsors personali tijaj li bissaħa taħħom niderek. Grazzi ħafna tmur l-bata zraben l-selju għal-ħweċ. Tijaj, grazzi u koll Ocean Beauty Spa and Academy għall-irtok, grazzi ħafna l-Antonio's Barbershop għal-xari, grazzi t-tim kollu t-Antonio's Barbershop u grazzi u koll l-Lordes Optician Sanoċċali tijaj, l-Rosberry, grazzi u koll l-Chic Medicine Clinic, St. Mary's Clinic u kif u koll UWI Healthier Living u anki l-Daniel Zammit, l-Personal Trainer tijaj, minn Platinum Health and Fitness Club. Tajmu l-ok għalat taħħom. Għandi ħafna vera sponsors, ma bissaħa taħħom. Nidderna għamux ħazin. Grazzi l-daw kolla li kunu maħna, grazzi l-sponsors kolla. Il-ġimgħa d-dieħla għal-kemm u lejlet il-miliet. Jien Rajin u t-tim ta' sibtek ħajkun magħkom xorta waħda. Nhar is-sibt 24 ta' Diċembru fis-Siena 5 kwart fuq TVM. Ciao, il-weekend it-tajjeb. Ħallu konfidej, Antea Alicia!